Malta se tkun minn tal-ewwel fid-dinja li se twaqqaf awtorità li tkun iffukata speċifikament fuq l-azzjoni dwar il-klima, xi ħaġa li tpoġġi lil pajjiżna fuq quddiem fil-ħidma kontra din l-isfida globali. Dan intqal mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli waqt konferenza bit-tema Climate On Today's Legacy. Din il-konferenza saret bħala parti mill-proċess ta' dialogu nazzjonali li hu meħtieġ biex il-pajjiż jagħmel il-parti tiegħu quddiem din l-isfida globali bħala poplu wieħed maqut. Ridu awtorità li tkun qiegħda tiġbor flimkien policies differenti li tkun qiegħda tiġbor flimkien azzjonijiet differenti li jistgħu verament jindirizzaw il-klima. Din l-awtorità tħabbret waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD li preżenti għaliha kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela fil-Belġ ta' Kastilja f'Lulju li għadda. F'din il-konferenza kien hemm preżenti bosta imsieħba soċjali minn oqsma differenti fosthom anke akademiċi, xjenzati, is-settur pubbliku u dak privat, żgħażagħ u għaqdiet.